Ġurnalist, publikatur u organizzatur ta' diversi attivitajiet sportivi lokali b'laqta internazzjonali. Il-moħħ ukoll wara diversi attivitajiet sportivi fosthom il-Windsurfing Race Pozzallo Malta. Illum se laqgħakom ma' Wilfred Sultana. Merħba l-edizzjoni ħara mill-programm l-intervista u merħba Wilfred Sultana. Kif inti? Grazzi. Jiena fl-introduzzjoni tiegħi referejt għalik bħala ġurnalist, publikatur u organizzatur ta' diversi attivitajiet sportivi. Fiex l-iktar li tiddistingwi ruħek imma ġurnalist, publisher, jew mix? Jien naħseb mix għax kull ma nagħmel nħuż bih. Ġifieri, qed nikteb artiklu, nitlef li anke f'research li nara għax biex dejjem inkun espert u naħseb meta issegwi diversi qosma ma jfessirx inti expert f'kollox. Imma inħobb involvi ruħ nidħol fil-sujġett u noħru soddisfatt. Kemm barra l-entużjażmu naħseb f'daw tliet qosma irid ikollok passjoni għalihom. Inti kont tilab il-futbol u jogħġbok ħafna l-futbol. Min hemm isu beda n-namra l-isport ngħidu hekk. Kont tilab mal-belt meta kont żgħar mal-minors? Jiena bħal kull Zazuħ ta' l-ta' tijaj, ta' kizmin futbol kena. Jena, biex nintek, lab tanki mal-under 17 ta' Malta fil-Skubro International. Ta' kizmin kena tim li firri li s-semmi Luis Arpa, Willi Fassallo, li noħawki. Goalkeeper kennar il-Birmer, Sant, jikont fullback, number 3. Ta' kizmin, kennu jajdu, ma' nafxin, kennem pleġir mani Schnenninger, li kien attacking fullback, u jien għal dak il-ftit li labt, kot ġifiri f'dik il-linja. Labt mal-under 21 tal-belt ukoll, missier beldi u ma ddilliex moħħi li nlab m'għandi mieħor mhux mal-belt, ġifieri, però mbagħad waqaft għax dak iż-żmien again skont il-kermel ta' missieri fil-futbol m'għandekx futur. Kien il-bodizmi ta' Ronaldo u Messi, ġifiri, però. Ħadd l-istudju ftit iktar bis-serjetà. Ħadd l-istudju ftit bis-serjetà. Il-pija ġifiri. Xorta bqajt nħobbu l-futbol, però miex li nlabu. Intu bagħad iltqajt fil-karra tiegħek mal-kaptan Arthur Podestà li b'xi mod jew ieħor introduċik jew beda jifhemek jew ftit resqek ftit lejn l-isport akwatiku tal-mare ngħidu hekk jew tiegħek. Iva, għaliex meta għaddejt għal Clark Tapis mal-gvern, ġifieri l-late 60s ngħidlek jiena, batuna tourism board kien sal-Merkante dak iż-żmien, konna morna tlieta. U sewni minn fejnu aħna, jinaqtlu m-gżir, għalli tajb, għalli għadna niftu sekkexxen hemm, jifieri, għalli mmurrem. U hemm tajt ma' Captain Podestà li kien Executive Secretary.
però kellu vantaġġ ukoll li kien segretarju tar-Royal Malta Yacht Club. Si. Dak iż-żmien. Però isu dak iż-żmien u mbagħad bdejt titħajjar bdejt tikteb xi artikli. L-interessanti hija li kont wieħed minn tal-bidu anki in-nies fl-snooker u fil-boxing jgħidu li l-ewwel artikli isu daqsxejn in-debt ħarġu mill-pinna tiegħek. Inti kont tikteb for upcoming building for a boxing bout. Building up for an international snooker tournament. Bdejt tikteb regolari. Yes, yes, iva. Again, dakka li bdejt nikteb fil-biw kien sar tournament tal-windsurfing round about fil-70s da. U kien saqsini the Woods organizzahu u l-mikbu porripar u għallu li tina f-TPR, you know? Bu, nebbajt ninkteb ġifiri l-istess, billi korrito, xadron, you know, għandi vast il-repertorju taħħum. Però jess, nħugost ngu preparat. Biex tħossok iktar komdu iktar bl-Inglis jew bil-Malti? Bl-Inglis, mbagħad nilbu bil-Malti. Bl-Inglis iva. Inti ħriġt bl-idea ta' diversi pubblikazzjonijiet fosthom wieħed li jibqa' jissemma kien il-European Soccer as-season 1970-1971. Qed nitkellmu hawnhekk fuq novità fl-sport lokali meta mill-editorial tiegħek Only the Best Survive First Year of Publication ħrixt bi prodott ta' livell għoli. Min kien ħajrek jew min kien ħarġlek bl-idejek niċċidea tiegħek li tidħol għal dan dak iż-żmien biċċa xogħol kbira European Soccer Scene. Dak 71 mill-hija. Sena qabel ħriġ l-ewwel publication tiegħi li kienet the way to the final għal Mexico World Cup. U b'dik nibdet kollha jien kont fil-Sobiens tal-Furjana, kont fil-Kumitati klabta, għamina pool kif ġejn ir-riżultati u jina tħanna bil-gestet ner nambel lista. Biex minna tjuħu sen f'di 18 bieħ kienet, il-kompetiċ intuħ xejt fejżom il-rezultati. U dik l-dea żulpat u ħarġ l-ewwel ħtib tiegħi li kien the way to the final. U minn hemm bdejt, ġifri mbagħad ħareġ il-European Soccer Scene. Għandik l-edition wahda dak niftakar, u mbagħad hemm l-Spinnaker. L-Spinnaker huwa the voice of the Royal Malta Yacht Club. Aċċettaw għax għall-ewwel reġistru Yachting News from Malta. Kien toġob u talbuni nagħmlu the Journal of the Yacht Club. Inti bqajt famuż jgħid ngħidu hekk anki sabot partikolari qegħdin lejliet l-40 sen anniversarju mill-famuża crossing tal-windsurfing minn Porto Palo għal Belt. Lura fil-1982 f'Ottubru żewġ board sailors Peter Bonello u Paul Ellul għamlu l-impreża biex ngħidu hekk. Min fejn ġie din l-idea, kemm kontilkom tippjanawha, il-loġista ta' dak iż-żmien, u jekk bżajt mir-riskju. Jiena konti ili 10 years nurkejt sal-windsurfing, ġifieri jiena ħriġ bil toj project tiegħi kien wishbone. Ħassejt li floktajt World Fitzwilliam Production. Wishbone Windsurfing Productions. Ekku. Fatt semmejt tal-Wishbone Open Class Windsurfing. Dak konna mill-championship l-adira, kien ikonna ma' seban windsurfer dak iż-żmien. Ġifieri
Mbagħad kont familjari ma' Comino Hotel li dak żmien kien joperaw l-Swiss u ġi l-ġabu Windsor First Classi u kon ħugost nirranġant il-Windsurfers Maltin joħdu sem. L-idea ta' crossing hija flowa ta' suċċess għax iva. Kelli suċċess bil-wishbon windsurfing l-dira, kon nagħmlu l-Board Sale of the Year, female Board Sale of the Year, young Board Sale of the Year, li jiġi narra dak l-entużjażmu u meta ġidna idea ta' laqas Pozzallo, għal Portopallo kien għax. Fittixt zaġġaħbib tijaj li Rowland li madux maħna u l-Jeff Bolden għallu l-int miġun għax l-lum rajt jiġu bil-lawmis għalija jew bil-katam bil-kanu jew bil-kanu. Ma dak iż-żmien ma kienu xej. 40 sani. U anki security. U safety. Għatom jien jgħam biġnun l-rritkom t-ġennu miħaj. U sibna iżgħuġ pawz u da, u minnja. Kien ħadi ċaħtax il-sija dak iż-żmien. Ma ġifiri kien bidu li ta' jess, avventur li ta' bidu għal Eva avvenimenti sabiħ. 1982-2022 jfissel dis-sena 40 sena anniversarju inti bdejtu wkoll ammonta events biex tikkommemoraw ukoll l-anniversarju tal-ewwel crossing storiku li kien sa. Storiku li kien hawn, yes. Ix-xena nbidlet, ħafna nbidlet, għax fejn dak iż-żmien kien hemm sebgħin windsurfer. Illum grazzi għal Jean-Paul Flair Soller u l-Multan Sailors Club qed jerġgħu jippruvaw qajmu l-interess f'dal-isports, you know. U ħassejt li ġiet konna kon niklad nitkellmu għattilhom għadhom senor hija 40 sena. U għax ma nfakruwiex għax hekk diskors u bdejna. Però, again, ċufiri, dawk il-nis li qabel kienu bil-boats, power-boats, illum kibru. Maċek. ħafna minnum nħewa, jow marru sailing. Jow marru diversifikaw. Jess, għandek uħra u koll, l-equipment. L-equipment bidil, narra ħatta minna l-għol qualifying, tarrum għaddi, daj dawk jifan zommu. Fast. Però equipment għax kien hawn minn palabni kritikani għalli di kommermerti f'event għax ma tagħmlix bl-istess equipment li kien 40 sena. Minn jaf fejnhom. Allura n-nies għatthom timmaġinaw li tagħmel event tal-Formula 1 bil-karozza 40 sena. 40 sena ilu qed ngħixu llum. 1994 waqqaftu Snooker Promotions Malta inti ma' Mr. Balani u l-mibki Joe Zammit. Kontu trio straordinarju, ġibtu l-krem della krem ta' sport ieħor l-snooker. Kienu żminijiet fejn kontu titkesħu letteralment għaliex ma' kienx hawn top player li ma' ġiex Malta. Yes. Dik again, grazzi għal-PR. Tijaj biex nartek. Dak iż-żmien kon f'pożizzjoni li għajt il-Joe Zammit l-ħafillu u Richard jagħmlu tournament lokali u tant ġobthom bħala PR li avviċinhom biex nidħol magħhom f'Snooker Promotion. U hemm bit l-avventura. Li għin kif attent taddi u tal-ġim u għajdi għaj badi u jenu u l-ħan, min, kolla, tara. Ġibtu world class players għal snin tuħal. Minħabba l-kondizjoni l-marda tijak f'dawk l-ħar snin, kella kajnuna kbira, mux bis man Tivon, manke man Tramon, taj pensemmuħ li jisuħa jenżon u koll
fil-SPM sa' t-mim najdu għak 2008. Yes. Ramon li meċa fuq il-passi tijak, anki fuq l-event. Yes, jina ġifiri dak li ġar li ġar li fil-75, għaw fil-95. Eżat. Mħuċna fil-tnejx ġifiri t-tifim, u kelli nistenna sa' 202 biex nerġi. U Iva, li ma kienx it-tifel. U rritna li dak iż-żmien il-membri kollha tal-familja taw il-kontribut tagħhom. Però Ramon biex ngħidlek kien Ramon li jagħmel l-affarijiet li jiena ma kontx kapaċi dak iż-żmien nagħmla. Kont biċċar ġifieri. Fin-1986 qabel l-Snooker Promotions Malta, qabel ma kont direttur ma' Joe u ma' Richard, inti rbaħt l-unur tal-uffiċjal tas-sena dak iż-żmien għadek id-Deba Sports u eventualment il-Life Career Recognition mill-laqda Journalist Sports. Erbaħt ukoll il-Publisher u Events Organizer of the Year anke Lifetime fit 2007 u Lifetime Recognition Award fil-Malta Sailboats and Yachting Magazine. Kienu awards li ġew gradwalment, però ta' 1986 tal-uffiċjal tas-sena kienet xi ħaġa partikolari għalik. Yes, għaliex kont għaddej iktar moving server bir-rieħ ta' kismin ġifieri fuq l-attivitajiet. Attivitajiet li kull attività li għamilt jien ħadd ħsieb il-PR. Ħadd ħsieb l-ħriġ publication on the occasion. Yes, kont għaddej mwen sabiħ tal-karriera tiegħek. Jiena semmejtlek il-European Soccer Scene. Automatikament dak iż-żmien fil-snooker kontu toħorġu il-commemorative program yes. tal-European Open, però Wilfred Sultana jibqgħu wkoll magħruf għal dan li yes. sena wara sena. Improvjajtu, u mhux tal-liek tal-li għawlaċċa liek mhix xena internazzjonali. Għaliex inti imraħt mhux biss lokalment iżda wkoll anki mod partikolari fl-Ewropa. Yachting Malta. Yachting Malta sar minħabba li ħassejt innuqqas sew. Dak iż-żmien kif għatlek kont impjegat il-Yacht Marina ma' Captain Potesta u kienu jiġu jsaqsmu. Where is this? Fejn da, fejn u l-oħra, fejn u ek, għaddi bżonnek. U ħassajt li hemm għassew, u ħriġt l-ewwel edition il-Gżajra mbagħad kibret li. Kiber u ħxin. U ħxin. U l-ewwel waħda ħriġtla f'mod tajjeb għaliex Malta dik is-sena kienet it-tema prinċipali tal-Landi Mojo. Ok. Going back 89 jifrinu. U il-launch tal-Yachting Malta għamilta Londra. Niftaħar okay. l-Landi Mojo. U l-interess baħi jikber għandi s-sena minnum li kont għamilta anke supplement fih. Tal-aviation. Pero iż-żmien kifet ngħidlu jinbidel u tibda tajt li forsi mhix bosti iktar dik li trid minn nies li dejjem sipplanuna, però tħossha. Tħossha li kull ma tagħmel trid dik il-fittej tagħnuna. Xinu l-climax tal-40th anniversary li jett ippjana? Well, l-ewwel nies li qed nagħmlu daħ jkun hemm tnej veterani li ħassejt li għandhom hekk daħadhom b'saħħithom għax pereżempju 40 sena ilu kien hemm Paul ta' 19 sena, kien hemm Peter ta' 20 sena, Peter Bonello. It-tajna tom jubban sivrirjaw, Peter l-lum jett l-Amerika, pero jgħat tabtu dit b'dak li jgħat iġi. Xtaqt indaħħal l-elementzajr, għallu għan provokuna t-nejn
Zar u Barrani. Barrani biex jirrappreżenta il dawk il-Barranin ta' klassi li ġew jagħmlu dit-tiġrija. Kif għex Wilfred Sultana change minn print copy ta' gazzetta għal ktieb għas social media u l-websites, eventualment l-lum il-ġurnata anki l-websites they are struggling compared to social media. Yes. Inti għex ta' u adattajt għal minni ma jafekx najdejjen, inti adattajt immedjatament għalija. Again, ġifri, trid tad-dattur għek. Tifhem, ma tibqax għaddej bl-istess veloċità li tkun qabel, però iżomm il-preżenza hekk. U indu ngħid li ħafna apprezzaw dak li sar fil-passat. Min meta anke fil-Facebook tiegħi, pereżempju, it-tella anniversarju ta' xi ħaġa, tinduna mill-kummenti li għada infittxija dik il-daqqa ta' pinna biex ngħidlek, you know? Fix-xena u fix-xena, fil-karra tiegħek ta' ġurnaliżmu pubblikatur f'50 sena s-sadda u naħseb għamilt 52-53 years inti, li ma kien id-deċenju l-iktar diffiċli? Naħseb ta' mratu, meta mrat imrat li kifat li kien imsim ma konx naf xi tiġri. Però ma konx taf xi tiġri li x'il-kundizzjoni ma permettilekx li tkun taf mill-ewwel. Ma taf ma kienx tippermetti ġifieri daw damu għal sint wal ma jfux għandi apparentament il-kelma tqila li jidher li sabu għandi jil-ewwel lokali bil-kundizzjoni u anki l-Ingilterra. Meta kont jitlajn tlajt sa drabiet l-Ingilterra, ma kienu xafu. Il-fat li sabu xanti, sabu li anki l-Ingilterra, ġifieri, issa jafu bil-marda wkoll, bil-kundizzjoni wkoll. Inti kellek periodu fejn anki kont issib diffikultà biex tikteb fil-bidu letteralment biex fiżikament fuq il-keyboard. Biex nitkellem, biex nħares, kienu għajni ntilfu. Però l-keyboard qatt ma abbandunajta? Le, le, jew b'ħamsa, għax il-coordination kellex taqa. U anki b'tnejn, bajta dej, ġifieri, u għadni sal-lum tlift il-kitba. Għax il-kitba kienet... Il-kitba fizika tal-bajru biex niftehmu? Bajru, l-ewwel ħaġa li tlift, ġifieri kienet il-kitba. Per l-kompjuter għadni nużax. U għegħin, dak kien l-iktar, pero fit 2002 ġera xi ħaġa li tħadni ta' spinta. Jiena kont nirrappreżenta magazin fuq il-Super Yacht Destinations. U dom mabbattilhom l-kontributi fuq Malta. U da għallu li jism għallu li napprezzaw il-pozizjoni tiegħek, però dexxow fil-ħajja ma żgon, ġifieri hekk tista' tagħmlu għamlu, hekk ma tistax tagħmlu konna ħablu bibjaħor. U jiena għadhom nipprova. Niftakar kont mur tlada u minsemmi ħax m'dux jeżisti il-Kazzino ta' Venezia dak iż-żmien biex nibdu niġur ir-riklami. Ma ksib persuna kienet tafni għalli tinċans ħan gell. L-għada diċem li għalli ħan tuk full page advert barra melek il-management ħajħallas lek reception biex il-lunch tamlaw. Kienet il-saċċans. U di kienet il-xarġi bdejt. Il-ħin tarenna, pero nishtiq nsaqsik l-axħar mistoqsija. Jekk jgħaddi bwiċċilġi dan l-anniversarju tal-40 sena mill-famus windsurfing race Pozzallo Malta, il-proġett li mistaw il-Fred Sultana se jkun inti dejjem xi ħaġa f'moħħok? Ma nafx sa. Ma nafx. Important ħallu għaz sorpriża l-sa. Wilfred Sultana kien pjaċir tiegħi illi
nintervistak dell'intervista. Narafu ħafna ġuġi, pero kienet l-ewwel intervista tiegħi miegħek, nispera li jkun l-opportunità nagħmlu intervisti oħra simili għal ixli anki fl-40 sena anniversarju ta' din it-telqa partikolari. Nawguralek għal suċċess, nawguralek ukoll anki sabiex tibqa tkun ta' persuna li iżżagħżagħ pubblikaturi, ġurnalisti ukoll anki mill-qasam sportiv iħarsu il fuq li. Grazzi ħafna tal-kontribut tiegħek fl-isport Malta. Nirringrazzak u permettili nirringrazza il-ġurnalisti kollha għax Wilfred Sultana għamel li għamel. Grazzi għall-appoġġ li sab naħfna nies fosthom il-ġurnalisti. Mela dak kien Wilfred Sultana, ġurnalist ukoll sportiv, pubblikatur u organizzatur ta' diversi attivitajiet sportivi blaqta internazzjonali. Grazzi talli kontu magħna sensiela intervista, programm ieħor, grazzi direzzjoni ta' Godfrey Smith, sakemm nerġgħu niltaqgħu, insemmilkom.